Ġew identifikati żewġ siti deżinjati fejn is-sidien tal-caravans u l-campers ikollhom post organizzat u mammar bil-faċilitajiet adekwati. Is-siti magħżula jinsabu fin-Naxxar u l-Mellieħa, fl-Oqgħod f'Baħar iċ-Ċaq li jagħmel man-Naxxar u dawk tal-Qurtini Twil fl-Armier Limiti tal-Mellieħa. Iż-żewġ kunsilli lokali rispettivi b'kooperazzjoni mal-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali issottomettew l-applikazzjoni bis-sistema ta' Development Notification Order ħalli mal-ħruġ tal-permessi relattivi dawn is-siti jissebħu u anki jiżdidulhom il-faċilitajiet. Matul fis-seħħ tal-avviż legali fl-ewwel ta' Lulju b'rabta mal-bidliet il-ġodda b'konnessjoni ma' regolamenti għal dawk li jużaw il-caravans u l-campers fil-ħin liberu tagħhom, kompla dej proċess ta' konsultazzjoni ma' diversi esperti fid-delizzju tal-camping biex il-livell ta' interventi li jseħħ f'dawn l-inħawi u potenzjalment f'żoni oħra li qed jiġu mistħarġa isir bl-akbar rispett lejn l-ambjent u anki l-ekoloġija. Dan ix-xogħol se jinkorpora wkoll l-introduzzjoni ta' servizzi meħtieġa bżonjużi u li huma mixtieqa. Dawn iż-żewġ siti se jkunu jistgħu joffru spazju għal madwar 80 caravan u campers. Minn meta ġimniedi l-avviż legali f'dawn l-4 ġimgħat kien hemm aktar minn 450 applikazzjoni għal kampeġġ temporanju. Kienu biss 35 li ġew miċħuda mill-kunsilli rispettivi. Infatti mill-bidu ta' dan ix-xahar kull min juża caravan irid japplika fil-kunsill lokali rispettiv għal permess bi ħlas ta' 5 euro għal kuljum. Fi żewġ siti deżinjati li se jkollhom ukoll is-servizzi, il-ħlas se jkun ta' 10 euro għal kull ġurnata ta' parkjar u qed jista' jibqa' juża dan is-servizz sa' 7 ijiem. Dwar dan tkellimna mal-Ministru Owen Bonnici. Dan il-pass jiġifieri li jkun hemm żewġ konsill lokali li japplikaw għal ħruġ ta' permessi biex ikun hemm designated sites bis-servizzi fejn nies bil-caravans ikunu jistgħu jmorru u jirrikreaw ruhom huwa pass ieħor mir-riforma li aħna wettaqna. Jiena nfakkar li l-għan tar-riforma huwa li noħolqu bilanċ bejn id-dritt tan-nies li jaċċedu għall-kosta li jkollhom dritt li jmorru ħdejn ixtajtiet mingħajr diffikultajiet u dritt ukoll tal-persuni li jħobbu l-caravans u l-campers biex jirkraw ruhom f'dan id-delizzju li huwa l-qalbhom ħafna. Diversi kunsilli lokali li jaċċettaw permessi temporanji f'postijiet diversi għal caravans u l-campers jinkludu l-Kalkara, il-Mellieħa, Marsa Xlokk, in-Naxxar, il-Belt Valletta, ix-Xajra, Bir Żebbuġa u Żebbu Ċawdex. Għaddejjin taħdidiet biex aktar kunsilli jaċċettaw permessi temporanji.